Kura tas-saħħa aktar sigura. Dan huwa ħsieb ewlieni wara tfassil tal-Istrateġija Nazzjonali għas-Sigurtà tal-Pazjenti. Din l-istrateġija l-ewwel tax-xorta tagħha tnedi tal-konsultazzjoni pubblika u saret b'ħidma ta' Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci, konsultazzjoni mal-Laqda Dinjija tas-Saħħa il-WHO. Din l-istrateġija għal 10 snin li ġejjin ibbażata fuq 6 pilastri daw jinkludu fost oħrajn it-tisjieħ tal-governanza u t-trasparenza fis-sigurtà tal-pazjent u tnaqqis tal-aktar affarijiet komuni li jikkaġunaw ħsara. Ma' TVM News il-Professur Gauci spjegat li din l-istrateġija immirata biex kull persuna li tmiss ma' servizz tas-saħħa f'Malta tingħata l-aqwa servizz minn persuni kompetenti. Waħda mill-iktar affarijiet li qegħdin nenfasizzaw fuqha hija li jekk ikun sar xi ħaġa fuq xi pazjent hemmhekk aħna nkun nistgħu nitalmu minn dik il-ħaġa ħalli jekk ma terġax tiġri darb'oħra. Ukoll ħafna importanti huwa li aħna wkoll ġibna fondi mill-Unjoni Ewropea biex aħna nkun nistgħu nagħmlu taħriġ lil professjonisti li jkunu qegħdin jaħdmu fis-sistema tas-saħħa u anke fil-caring biex nkun nistgħu dejjem nofru l-aħjar servizz li huwa sigur. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bella qal li s-sigurtà għall-pazjent m'għandix tkun ħsieb sekondarju imma ssisien tas-sistema tas-saħħa. Aħna nixtiequ li jekk hemm komplikazzjonijiet li huma preventibbli nipprevenuhom. Allura din hija strateġija li tinvolvi lil kulħadd, lil professjonisti, lil pazjenti, lil min jaqbeż għall pazjent, il-unions. Ġifieri hija konsultazzjoni li ħatpoġġi lil kulħadd fuq l-istess livell, lan aħħari u ewlieni huwa li l-pazjent is-sigurtà tiegħu tiġi l-ewwel qabel kollox. Jonathan Spiteri mit-Tim Viżjoni għal Malta 2050 spjega kif il-viżjoni tħaddan dawn il-prinċipji imsejsa fuq il-kwalità tal-ħajja. Saħaq li dan huwa l-mod il-ġdid li bih se jitkejjen is-suċċess ekonomiku f'pajjiżna.